Bħalma għamel fix-xhur u s-snin li għaddew, il-Gvern se jibqa' jkun ta' spalla s-setturi kollha u fl-istess ħin jissalvagwardja l-istruttura tal-ekonomija Maltija. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Caruana waqt laqgħa tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali u li fiha ġie ppreżentat u diskuss il-programm ta' riforma nazzjonali għal din is-sena. Fl-indirizz tiegħu il-Ministru Caruana ta' serħan il-moħħ lill-imsieħba soċjali f'pajjiżna li dak li se jkun qed jagħmel il-Gvern sabiex b'mod partikolari jilqa' mill-effetti tal-gwerra fl-Ukrajna mhux se jkun kwistjoni ta' ftit xhur iżda ta' snin. Nixtieq inserħilkom moħħkom illi dak li qegħdin naraw, dak li qegħdin naħsbu fih, dak li qed nippjanaw, dak li se nkunu qegħdin nagħmlu mhijiex kwistjoni ta' ftit ġimgħat jew ta' ftit xhur, imma lesti għall maratona illi hemm qudiemna. Bil-mod il-mod nibdew noħorġu mill-maratona tal-Covid, imma lesti għall-maratona illi l-sfidi se ġġib magħha il-gwerra huma li huma. U allura intemm l-indirizz tiegħi hawnhekk billi mill-ġdid inħares il quddiem kif qal Andy li nikkollaboraw flimkien, imma fl-istess waqt ukoll inserħilkom moħħkom illi dak li qiegħed jagħmel il-Gvern se jkomplu jagħmlu fix-xhur u snin li ġejjin għaliex nifilħu nagħmluh u għaliex nemmnu illi għandna nagħmluh. Quddiem l-imsieħba soċjali l-Ministru Caruana semma wkoll kif il-Gvern qed jagħmel minn kollox sabiex ir-rata ta' inflazzjoni f'pajjiżna ma tarax żieda kbira. Pajjiżna minkejja li r-rata tiegħu żdiedet ukoll xorta waħda għadha ikkumparata mal-kumplament tal-pajjiżi l-inqas waħda fl-Ewropa. Dan mhuwiex b'kombinazzjoni, dan qed isir għaliex qed isir sforz mhux kbir imma enormi min-naħa tal-Gvern fl-ammont ta' riżorsi kbar li qegħdin jintefqu sabiex nikkontrollaw il-prezzijiet tal-enerġija fl-Wales u ċertu spejjeż tal-ikel. Dwar il-programm ta' riforma nazzjonali li se jiġi ppreżentat lill-Kummissjoni Ewropea fil-jiem li ġejjin, il-Ministru għamel aċċent dwar it-tnaqqis fl-emissjonijiet u għal mod kif l-ekonomija tagħna trid tiġi riformata sabiex tindirizza dan kollu. Hawnhekk huwa qal li minkejja dak kollu li qed jiġri, it-tragwardi tal-Kummissjoni Ewropea dwar it-tnaqqis fl-emissjonijiet se jibqgħu fis-seħħ u għalhekk pajjiżna se jibqa' jaħdem bi sħiħ sabiex jilħaq il-miri. Fl-ewwel laqgħa tiegħu mal-MCSD, is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul għal kif il-Gvern bħalma għamel dejjem se jibqa' jisma' u jiddjaloga mal-imsieħba soċjali. L-għan tiegħi huwa li nara li dialogu soċjali f'pajjiżna ikompli jissaħħaħ u li intom bħala stakeholders tkunu involuti fid-deċiżjonijiet li jkunu qegħdin isiru fil-pajjiż foqsma differenti fosthom dawk ekonomiċi, soċjali u ambjentali ta' pajjiżna. Min-naħa tiegħu iċ-Chairperson tal-MCSD James Persol appella lil imsieħba soċjali kollha sabiex jibqgħu jaħdmu jitfit ma' xulxin u mal-Gvern ħalli kif ġara fil-pandemija Malta teleb l-isfidi u tibqa' mixja il qudiem.